Fl-aħħar xhur l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex irreġistra titjib fis-servizzi stabbiliti u ġodda tiegħu. Stqarr dan is-segretarju parlamentari għas-saħħa Fearne waqt laqgħa tmexxija maniġerjali tal-Isptar ta' Għawdex. Bejn Jannar u Settembru ta' din is-sena fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex kien hemm żieda ta' 10% fl-operazzjonijiet li saru meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dan ifisser li f'9 xhur saru total ta' 2211 l-operazzjoni. Dan grazzi għall-investiment fir-riżors uman li wassal biex jiżdiedu l-ħinijiet li fihom isiru l-operazzjonijiet u li jibda jitħaddem ukoll it-tielet teatru tal-operazzjonijiet. Fil-qasam tal-endoskopija kienet irreġistrata żieda ta' 150 operazzjoni. Fil-Colo-Rectoral Screening Program kienet irreġistrata żieda ta' 70 operazzjoni u fl-INT saru 40 intervent aktar mis-sena ta' qabel. Fearne tkellem ukoll dwar is-servizzi ġodda li qed jingħataw f'dan l-isptar fosthom is-servizz tal-kimoterapija li gawdew minnu madwar 60 pazjent. Sar ukoll il-ftuħ tal-Pain Clinic u ingħataw servizzi ġodda fir-rheumatology. Barra minn hekk 112 il-pazjent diġà benefikaw minn teknoloġija ġdida fil-qasam tal-kolonoskopija virtwali. Tkellem ukoll dwar id-daycare unit li diġà benefikaw minnu aktar minn 750 pazjent. Fearne stqarr li riżultati bħal dawn juru l-importanza li l-pazjent tawċi jingħata kura tal-ogħla livell f'Għawdex stess.